Dar Maltija ta' seklu 18 fil-qalba storika ta' Ħattart ġiet restawrata u mibdula f'butik hotel ta' 17 kamra. Il-proġett Casa Bonavita sar minn investituri Maltin b'investiment privat ta' aktar minn 8 miljun euro. Francis Piteri Paris, rappreżentant tas sidien spjega li fil-proċess ta' restawr, is-sidien aċċertaw li mhux biss il-prodott ikun Malti imma l-lukanda nfisha tinħadem mill-Maltin. Spjega li r-restawr tad-dar huwa xogħol bennejja Maltin u l-istess tal-injam li sar minn mastrudaxxi tas-sena Maltin. Qal li b'dan il-mod aċċertaw l-awtentiċità ta' Casa Bonavita li fi kliemu qed timla vojt fis-settur tal-ospitalità u qed tgħin fil-kunċett ġdid li jagħti attenzjoni individwali għal dawk it-turisti li qed ifittxu l-karattru Malti. Il-lukanda nfetħet uffiċjalment mill-Prim Ministru Robert Abela. Dr. Abela qal il-proġett jifforma parti mill-investiment privat fis-settur turistiku u jirrifletti lan li Malta tiġbed turiżmu li jħalli aktar valur ekonomiku fil-pajjiż. Irrefera l-ċifri tal-Eurostat illi juru li 22% biss tal-iljieli tat-turisti f'Malta ikunu f'Lulju u Awwissu. Dan meta l-medja Ewropea hija ta' 31% fl-istess xhur. Qal li dan juri li l-Gżejjer Maltin irnexxilhom isiru destinazzjoni b'saħħitha mifruxa tul 12-il xahar. Il-Prim Ministru qal li f'April il-Gvern ħad deċiżjoni importanti daqshekk żvilupp ta' akkomodazzjoni ta' ftit stilel u iżjed inkoraġġiment biex dawk eżistenti jitjiebu filwaqt li kompla jiġi regolat is-suq ta' shortlets. Dr. Abela qal li l-investiment tal-butik hotel Casa Bonavita huwa wkoll wieħed minn ħolqa sħiħa ta' investiment qawwi privat li għaddej bħalissa fil-pajjiż fis-settur turistiku u li ddeskrivih bħala l-ikbar ċertifikat ta' fiduċja minn investituri Maltin u barranin fl-ekonomija tal-pajjiż.